Qabel lanqas biss kien għadu rifess l-għadba tal-qorti, il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ħareġ għonqu u ddefenda lill-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fil-każ fejn ġie akkużat li kiser il-proċeduri tal-qorti anke jekk jaf sew x'inhuma. Stqarrija iffirmata mid-deputat Carol Aquilina hu l-istess Robert Aquilina li akkumpanja lil Azzopardi fi triq ir-Repubblika il-Belt, il-Partit Nazzjonalista ippretenda l-impunità fuq l-eks deputat tal-Blue Heroes. Stqarrija li Jason Azzopardi ħagosbija tant li hu ħireġ mill-qorti wara s-seduta spiċċa saħansitra jirringrazzjahom. Grazzi l-Oppożizzjoni għall-istqarrija ta' kuraġġ u ta' appoġġ. In-notar Robert Aquilina. Brabta ma l-istqarrija tal-PN ħareġ iwieġeb il-Partit Laburista fejn sqar kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech jaħseb li f'Malta teżisti liġi għall-allat tal-klikka u oħra għaċ-ċittadini l-oħrajn. L-istqarrija temmet tajt li fil-waqt li bħal f'kull każ huma l-istituzzjonijiet li jiddeċiedu ħtija jew le, il-każ reġa' kkonferma l-ipokrizija tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant mal-medja, Jason Azzopardi qal li hu ma jistax jitkellem fuq il-każ li ġie mressaq dwaru minkejja l-qorti ma tat l-ebda ordni f'dan ir-rigward. Ovvjament ma nistax u minnix ser nitkellem fuq il-każ. Bil-maqlub dwar dan il-każ tkellem il-Ministru għall-Ġustizzja Ġoni Trattard fejn spjega kif proċeduri tal-qorti kif joħroġ minn kapitlu 12 tal-Liġijiet ta' Malta iċaħdu lil min jiġbed filmati fil-bini u meta wieħed jonqos milli jaġixxi b'mod korrett f'dan ir-rigward, il-qorti għandha s-saħħa bil-liġi li tieħu azzjonijiet xierqa kontrih. Fil-qorti m'għandhomx jittieħdu filmati u ritratti mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-Prim Imħallef jew tal-Amministrazzjoni tal-Qorti, kif fil-fett seħħ. U l-Amministrazzjoni tal-Qorti b'responsabilità ħadet il-passi li kellha tieħu. Di mhix kwistjoni ta' intimidazzjoni, di kwistjoni fejn qed nassiguraw li fil-bini tal-qorti tirrenja l-bon ordni.